Insemmilkom merħba għal programm News.mt. L-ewwel servizz tagħna llejla se jiffoka fuq il-fatt li l-Federazzjoni Kaċċaturi u Nassaba Konservazzjonisti ipproponew lill-Gvern moratorju fuq il-kaċċa tal-gamim u qegħdin jinsistu li għandu jkun hemm studji xjentifiċi dwar din l-ispeċi u l-protezzjoni tagħha. Nsegwu l-ewwel servizz. Il-kaċċa f'pajjiżna dejjem kienet sors ta' diskussjoni taħraq, mod partikolari tul l-aħħar snin fejn saħansitra sar referendum dwar is-suġġett. Referendum li fih il-poplu vvota biex il-kaċċa f'Malta tissokta u skont dik id-deċiżjoni hekk għamel din is-sena il-Gvern. L-istaġun reġa' infetaħ. Però dan sar b'numru ta' limitazzjonijiet fid-dawl li l-Kumitat Ornis u l-Gvern it-tnejn kienu konxi b'dak li għaddejja fl-Ewropa. Il-gamiema tkun meqjusa bħala speċi vulnerabbli. Meta nfetaħ l-istaġun intqal kif wara rakkomandazzjoni tal-Kumitat Ornis u wara li ttieħdu konsiderazzjoni l-parametri legali ta' konservazzjoni tal-gamiema summina kif ukoll l-istudji dwar il-passa u l-informazzjoni dwar l-istaġun tal-kaċċa, il-Gvern fetaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija 2016 f'miżuri speċjali sabiex jitnaqqas aktar l-impatt ta' deroga limitata fuq il-popolazzjoni ta' dawn iż-żewġ speċi. Dwar dan spjega Sergej Kolovkin mill-Wild Birds Regulation ta' pajjiżna. We have actually built upon and we strengthened our legal regime to make sure that the limited and strictly controlled derogation that we're allowing in spring abides to the strictest manner possible with European Union Birds Directive requirements. However, last year there were some developments on that because the status of turtle dove has been reclassified by IUCN from least concern to vulnerable at global level and to near threatened at EU level. So we had to take account of this development and we have actually regulated to reduce hunting effort this spring. In fact, our season has been shortened. L-istaġun fetaħ għal ġimagħtejn. Tnaqqis ta' ġimgħa minn massimu ta' 3 ġimgħat li jippermetti l-qafas regolatorju. Il-ħinijiet li fihom kienet permessa l-kaċċa tnaqqsu għal satejn qabel tluħ ix-xemx ta' nofsinhar fi kwalunkwe ġurnata tal-istaġun. Tnaqqis ta' satejn għal kull ġurnata fost il-ġimgħa. Il-kwota nazzjonali tnaqqset minn massimu ta' 11,000 gamiema għal 5,000 gamiema. Minkejja dawn il-limitazzjonijiet, il-ftuħ tal-istaġun reġa' kien wieħed illi nissel kemm xejn tal-kritika, b'mod partikolari minn BirdLife. Iżda spikkaw ukoll numru ta' domandi lill-Kummissjoni Ewropea minn membri parlamentari Ewropej. Dan anke jekk il-gamiema hija speċi li skont id-direttivi tal-Unjoni Ewropea tista' tkun ikkaċċjata. Maximum of 7,000 birds in autumn to sustain our cultural tradition of hunting for this quarry species. There are a number of factors that actually contribute to decline of turtle dove in Europe. So very clearly the cause of that decline, the main cause of that decline is not hunting and definitely not hunting in Malta because turtle doves from Malta do not migrate to the UK. It's a scientific fact. What are those other factors that contribute to the decline? Of course, we have to look at the agricultural practices, especially use of certain chemicals and pesticides and intensive agriculture in general. We have to look at the natural and climatic factors, climate change, desertification, the fact that the natural barriers to migration are actually increasing, Sahara Desert is expanding, other factors like diseases and viruses and so on. So all of those factors merit much more study and definitely those factors are there behind this decline, expanding. Other factors like diseases and viruses and so on. So all of those factors merit much more study and definitely those factors are there behind this decline. Għamel riflessjonijiet dwar dan ukoll Lino Farrugia, il-kap eżekuttiv tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti. L-inbidel li l-IUCN li hija International Union for Conservation of Nature ikklassifikat il-gamiema vulnerabbli ġol-Ewropa. Allura inbidel l-istat għalkemm hemm diversi fatturi li mhumiex spjegati, u hemm ċifri li mhumiex jaqblu, u għal daqstant aħna rridu nippruvaw li
il-gamiema, il-kaċċa tal-gamiema, speċjalment il-kaċċa tagħna, meta komparata ma' ħafna miljuni li nqabdu post ieħor u aħna naqbdu ftit eluf meta naqbduhom, hija sostenibbli, ġifieri il-kelma sostenibilità, buzzword sostenibilità tfisser li inti tista' tieħu minn dak li hemm għax hemm żejjed bħal meta tqed ammont ta' flus il-bank u inti tieħu l-interessi minn fuqhom u tuża l-interessi, però il-kapital tħallih fil-bank. Dik hija l-kelma sostenibilità biex infehma xi ħaġa iżjed fil-qasir. Quddiem dan kollu l-FKNK għażlet li tieħu l-pass kuraġġjuż u tipproponi bidliet sakemm ikun ċar li pajjiżna m'għandux l-impatt li hemm min qed jipprova jpinġi. Qed nipproponu moratorium sakemm tiġi stabilita li l-kaċċa tal-gamiema nistgħu nerġgħu nagħmluha għax tkun sostenibbli. Irrid nagħmilha ċara u n-nies jifhmu li isma' moratorium m'intix tajt assolutament daqshekk. Moratorium għandu data ta' skadenza, jiġifieri u kif timponih volontarjament, tista' wkoll tneħħih volontarjament. Quddiem dan kollu BirdLife Malta sostniet li l-fatti xjentifiċi fil-każ tal-gamiema European Turtle Dove huma li din ġiet ikklassifikata bħala speċi vulnerabbli mill-Unjoni Internazzjonali għall konservazzjoni tan-natura minħabba tnaqqis drastiku fil-popolazzjoni tagħha fl-aħħar snin. Il-BirdLife Malta qalet li l-FKNK ġiet fi kliema u minkejja li qed titfa' dubji fuq id-deċiżjoni tal-IUCN li tpoġġi lill-gamiema fuq ir-red list ta' speċi taħt theddida u fuq iż-żmien li fih din id-deċiżjoni qed tipproponi li l-Gvern Malti japplika l-moratorju fuq il-kaċċa l-gamiema fir-rebbija. Min-naħa l-oħra fil-waqt li qal li jrid jaġixxi b'responsabbiltà Lino Farrugia insista l-iktar minn darba li dak li jsir f'pajjiżna għandu impatt minimu ħafna jekk għandu impatt. Fil-fatt mal-Ewropa u skont iċ-ċifri tal-Kummissjoni Ewropea stess jinqabdu bejn 10 miljuni u 3 miljuni fis-sena biex ma nsemmux dak li kalkulat li nqabad f'pajjiżi li mhumiex tal-Unjoni Ewropea li jammontaw għal madwar 25 miljun. U il-popolazzjoni tal-gamiem tasal sa 71 miljun, jiġifieri da qegħdin nitkellmu 0.007% li nistgħu neħdu aħna mill-popolazzjoni tal-gamiem. Għal daqstant fil-fatt enfasizzajna li isma' inbilli twaqqaf il-Malta biss u l-pajjiżi l-oħra ma jagħmlux id-dover tagħhom, ma jagħmlux sem tagħhom, ma int qassa tarġa' iġġib il-gamiema fil-stat li da. Allura wieħed mill-appelli tagħna huwa propju anke għamilnieh lill-Kummissarju tal-Ambjent il-Perit Carmen Uvella jisma' all right, aħna ħanamlu s-sem tagħna, però l-oħrajn, il-pajjiżi l-oħrajn kollha, iridu jagħmlu s-sem tagħhom ukoll. Fuq kollox il-parir li tat l-FKNK ma kienx wieħed faċli għaliex il-kaċċa l-gamiema tibqa' l-ikbar namra tal-kaċċatur Malti. Il-gamiema hija xi ħaġa li hija l-kaċċa favorita minn dejjem kienet u l-kaċċa favorita tal-kaċċaturi u anki tan-nassaba hija l-gamiema fir-rebbija. Ir-reazzjoni tal-kaċċaturi hija inkwetanti, għaġġana kulħadd jirrabja, nafu minn xi għaddejna mill-kawża l-qorti, għaddejna minn referendum sas-sena l-oħra stess li tana raġun li nistgħu nikkaċċjawha fir-rebbija u aħna l-proposti li għamilnihom għax aħna dejjem rajna għall-aħjar tal-futur tal-kaċċa, inkluż il-futur ta' uliedna wkoll kaċċaturi u nassaba. U ma minnihomx bi pjaċir jew da, anzi b'afsa ta' qalb li kellna nipproponu ċertu affarijiet imma inut li noqogħdu nissuppervjaw jonsabtu saqajna u ngħidu rridu bħat fażar għax iċ-ċirkostanzi tittaħdem magħhom. U forsi t-tieni servizz tagħna lejla se jnislilkom xi ftit ta' tbissima fuq suġġett li xejn huwa divertenti, anzi għal kontrarju. Il-Caritas għadha kemm nediet dokument dwar is-sitwazzjoni tal-familji Maltin u Lawċin. Iżda il-fatt li huwa kemm xejn sorprendenti huwa li l-Oppożizzjoni interpretat dan id-dokument billi qalet illi hawn Malta qiegħed jiżdied il-faqar.
X'għamilna? Il-kollega tagħna Stefan Borch mar u staqsa lill-membri tal-oppożizzjoni minn fejn ġabuha din li d-dokument juri li żdied il-faqar. Meta staqsejna minn fejn ġabuha dan kien ir-riżultat. Ejja naraw. Good afternoon. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-faqar żdied. Fejn rajtu din tal-Caritas jekk jogħġbok? Nistennik twiġibni wara. Għattu li l-faqar żdied, dan minn fej ġibtuha minn fej pubblikajtu għadin? M'għandix kummenti ġendikom, ringrazzjakom. Minti responsabbli għall-elettorat li eleġġik għal xi qatt ma tagħti kummenti. M'għandix kummenti x'nagħtikom, grazzi. Taħseb li responsabilità di? Dr. De Bono, good afternoon. Tkellimtu fuq il-faqar u l-iżdied, dan minn fej ġibtuha? Fejn minn statistika li ġiet ippubblikata u xekk. Fil-fatt għandi l-ktieb hawnhekk qudiemi tista' Tkellimna b'mod partikolari fuq ukoll il-fatt li l-paga medja naqset. Il-paga reali medja dwar l-istatistika fejn qiegħda x'fittixt fil-ktieb. Dik ovvjament jiena mhux ħansibilek hekk, però jekk tara l-paga medja naqset b'dubda xejn tfisser ukoll allura l-faqar ukoll naqas. Ġifieri hawn qiegħda din Ukoll żied, skużani, qiegħda f'dan il-dokument. Il-fatt li l-paga reali naqset dik qiegħda fl-Economic Survey kien ħareġ il-Ministru Edward Cicluna fi żmien il-budget. Min qed li fl-istatistika li ħarġet l-aħħar din l-aħħar waħda tal-Caritas. Il-paga reali, il-paga medja reali naqset mret lura għal-livell tal-2008. Ma l-faqar żdied ġifieri. Il-faqar żdied m'għandix dubju l-faqar żdied, però jien qed fuq il-paga medja reali. Ma l-ewwel qed li l-faqar żdied minn fejn l-indikatur ukoll fil-fatt il-faqar żdied minn 80,000 sar 100,000 persuna. Fejn qiegħda din? Jiena f'dan rapport li ħareġ il-Caritas jiena dan ma nistax ngħid, però huwa fatt ukoll li l-faqar iva żdied jellek ma kienx minn NSO. Ma żdied minn 80,000 għal 100,000 li mi s-sors tiegħek. Is-sors normalment ikunu minn Brussell, mill-Statistika Ewropea kif ukoll minn NSO. Hemm ċertu kategoriji li juru wkoll fuq ikun livell ta' faqar u kien żdied bħala numri, ovvjament. Ġifieri tikkonferma li l-Caritas ma qalitx li żdied il-faqar? Mhux ħan jidħol żgur f'kontroversja kontra r-rapport tal-Caritas, ma qrajtux, ma flejtux, mhux is-settur tiegħi kif taf inti, ġifieri jiena ma nistax nikkomperja dak. Però huwa ċar żgur li n-numru ta' persuni fil-livell ta' faqar huwa żdied b'20,000 persuna. Good afternoon. All right, mhux ħażin. Dr. Kallu, sattu li l-faqar żdied din minn fejn ġibtuha? Naħseb in-nies bħalissa qegħdin jitkellmu fuq l-ikbar skandlu li hawn u l-fatt. Ġifieri mhux vera żdied il-faqar. Żgur li żdied u jekk inti tara apparti tal-iskandlu li kulħadd qed jitkellem fuq ir-rapport tal-Caritas. Fil-fatt qiegħed qudiemi. Xogħol tajjeb ħafna. Naħseb il-Gvern għandu jaqbdu da tajjeb u jara kif min qiegħed fil-faqar illum jista' itejjeb is-sitwazzjoni tiegħu mill-ġid li qiegħed jinħoloq u naħseb dan rapport qed jagħmel fejjed. U naħseb sebuh flimkien. Naħseb il-Prim Ministru rah dan rapport. Inti rajtu? U hemm rakkomandazzjonijiet importanti li tajjeb il-Gvern. U fejn qed jgħid li żdied il-faqar però rajt. Good afternoon, Frederick. Tkellimtu fuq il-faqar u li dan żdied, din minn fejn ħriġtu biha? Ma il-dokument li ħarreġ minn jiġifieri juru bil-profi jew. Lim dokument qed nitkellmu fuq? Dokument li ġa pubblikat il-ġimgħa l-oħra. Tal-Caritas? Fil-fatt fidi għandi l-ktieb tal-Caritas, nistgħu nsibuha flimkien fejn qed jgħid hekk. Jiena bħalissa. Li għadek kemm għadt li qiegħed fid-dokument. Dwar il-faqar, il-Partit Nazzjonalista qal li l-faqar żdied. F'dan ir-rapport tal-Caritas hawnhekk fl-impaġna ma rajtux tal-Caritas jiena. Ma titini ħafna xogħol biex dak biex inkunu preparati inti għalik.
Dan il-programm jintem hawn iżda inħeġġiġkom minnu fih morru żuru il-portal1.com.mt. Hemm qegħdin naġġornaw il-ħin kollu. Kunu intom protagonisti billi tikkummentawlna, ibatulna l-isser tagħkom fuq onenews@one.com.mt. Inħeġġiġkom issa issegwu l-aħbarijiet. Is-serata tajba.